Il-Parlament approva l-liġi li tintroduċi sistema ta' monitoraġġ elettroniku fil-pajjiż. Riforma oħra importanti fil-pjan tal-Gvern biex ikompli jmexxi l qudiem sistema ta' ġustizzja aktar moderna, sigura u bażata fuq il-bilanċ bejn is-sigurtà tal-komunità u l-proċess ta' riabilitazzjoni. Is-sistema tal-electronic monitoring se tkun bidla importanti fl-oqsma tal-ġustizzja u s-servizzi korrettivi f'Malta u se tagħti s-serħan il-moħħ lill-komunità. Il-Ministeru għall-Intern ħabbar li din ir-riforma se tidħol b'mod gradwali fil-ġimgħat li ġejjin u mistennija ġib bidla radikali fi proċessi preżenti li se jkunu aktar siguri kif jiġu amministrati ċerti sentenzi minuri filwaqt li tkompli tissalvagwardja l-interessi tal-vittmi u tiffaċilita l-integrazzjoni tal-persuni lura fis-soċjetà waqt li anke ssir assistenza lil vittmi ta' vjolenza domestika. Il-liġi tal-electronic monitoring se tintroduċi sistema ċentrali b'apparat teknoloġiku li diġà għadda l-installazzjoni u l-testjar. Il-proċess jinsab fażi avvanzata inkluż fit-taħriġ tal-ħaddiema. Il-Ministru responsabbli Byron Camilleri li preżenta din il-liġi fil-Parlament spjega li s-sistema tista' tagħti riżultati aħjar lil pajjiżna għalkemm ma jfissirx li x-xogħol jieqaf jew li ma jistax ikun hemm abbużi. Għaldaqstant hemm impenn biex anke wara li tibda titħaddem is-sistema jibqgħu jittieħdu deċiżjonijiet li jkomplu jtejbu s-sistema Maltija biex ir-riżultat tal-aħħar snin fejn ir-rata tal-kriminalità naqset u baqgħet waħda stabbli ikompli ikun sostnut. Dan ser ikun possibbli f'diversi ċirkostanzi. So hekkux persuni li jkunu sentenzjati mill-qorti għal crimes meqjusa minuri, so hekkux biex nassistu vittmi ta' violenza domestika u anke modi aktar siguri għal meta persuna tkun il-ħabs u toħroġ bi prison leave jew inkella parole. Qed naraw li b'dan il-mod qed nużaw it-teknoloġija li toffri id-dinja tal-lum sabiex finalment jittieħdu passi u jittieħdu miżuri li s-soċjetà tista' tkun aktar sigura.